Il-ħamis fil-ħodu ġampu għal-Sofija nata l aħħar tislima fil-knisa Parrokjali ta' San Gjorġ Prega fil fejn spikka l bis il-kulurit kif kienet ix xewqa ta' tijaw. Fil-fat il-familju rrit il-xewqa li daw kolla li jattendu l-funeral ma jilbsux iswet, izda jilbsu il-biz bil-kulur, dan peres li kien għal zazuh li kien hopp il-ħajja. Flomiliatija u il-kappillandun Robert Grek tkellem dwar kem ġampu kellu kallu għal-ta' deb li kien hopp li l ġuvni li l kien kini hugos fil-kumpanija tiegħu. Turija ta' dan kienet il-prezenza ta' nomru gbir ta' ħbib ta' li jattendu għal-funeral tijaw. ġampu li 20 sena tilef ħajtu il-sipt li għadu għal-in taħt it tifrik tal-binne li ġarfet f'Kordin. Il-katavru tijaw inħareċ mill ħaddiema tal-protezzjoni ċivili kmin il-ħad fil-ħodu wara ħidma ta' salvataċ li damet il-fuq mill 15 il sija Ġampol kini kien ilu biss minuti fuq ġewwa tas-sit ta' kostruzzjoni meta wasal biex jgħaddi xi għodda lill ħaddiema u kien propju f'dan il-mument meta l-bini iġġarra ftem ta' żewġ sekondi biż-żagħżugħ jinqabad taħt let sulari ta' terapin u materjal ta' kostruzzjoni.